Min wissu li ġej kull min iħobb jara l-sports ser ikun jista' jgawdi l-aqwa pakkett televiżiv ta' sports fl-Ewropa. Dan grazzi għal Total Sports Network, 8 stazzjonijiet ġodda dedikati għall-isport li siġu offruti kemm minn Melita u anke minn Go, minħabba li dawn iż-żewġ operaturi qablu li jaqsmu drittijiet bejniethom. L-istazzjonijiet il-ġodda se juru l-aqwa futbol, inkluż il-Premier League Ingliż, is-Serje A tal-Italja, il-UEFA Champions League, il-UEFA Europa League, il-Bundesliga Ġermaniża, il-BOV Premier League, l-FA Cup, kif ukoll il-Formula 1, MotoGP, tennis u varjetà ta' sports oħra. Is-Segretarju Parlamentari għas-Servizzi Finanzjarji, l-Ekonomija Diġitali u l-Innovazzjoni, Silvio Xkembri, għal kif permezz ta' dan il-ftehim Go u Melita se joffru pakkett sportiv ikkunsidrat bħala l-aqwa fl-Ewropa. U allura da jkun qed ifisser li l-abbonat tagħhom, ġifieri ċittadini Maltin, issa jkunu qegħdin igawdu anke bl-istess prezzijiet ħajkunu qed igawdu minn iktar stazzjonijiet u allura jkollhom iktar stazzjoni ta' disponibilità tagħhom. Jiena nixtieq nirringrazzja wkoll lil-Go u lil-Melita tal-kooperazzjoni sieħa li sibna min-naħa tagħhom u tal-li fehmu wkoll il-bżonn li l-konsumatur jiġi l-ewwel. Il-kapijiet eżekuttivi taż-żewġ kumpaniji esprimew sodisfazzjon li issa Total Sports Network se jkun offrut fis-suq lokali biex il-klijenti se jibdew igawdu minn esperjenza ta' sports aktar varjata.